Grupp ta' mużiċisti żgħażagħ taħt l-isem Tek Nota resqu appell għal paċi u l-imħabba permezz tal-mużika f'avveniment volontarju bit-tema Dmugħ Innoċenti. Attività li tellet nhar ħames ix-xirka filgħodu wara l-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Din il-prestazzjoni mużikali saret bl-iskop li jinġabru fondi għal familji li jintlaqtu direttament mill-gwerra mdemmija fl-Ukrajna. Bil-volontieri ta' Caritas Malta jirnexxielhom jiġbru fondi li se jmorru għall-ikel, l-ilma, l-akkomodazzjoni u l-oġġetti ta' iġene personali. Waqt din l-attività li fija dawn it-30 mużiċist kienu qed jappellaw bisħieħ mhux biss għall paċi fl-Ukrajna, iżda anke għall paċi madwar id-dinja. Iż-żanżnet silta mużikali esklusiva bit-titlu An Instrument of Your Peace li din il-formazzjoni mużikali fih dan Tikka Banda iddedikaw għal din il-kawża. Din is-silta hija ispirata minn kliem San Franġisk tas-Sisi, għamilni strument tal-paċi tiegħek. Il-kanzunetta inkitbet oriġinarjament minn Vince Fabri u ġiet adattata għall-ensemble Tek Nota minn Luke Vella. Il-grupp vokali żagħżugħ immexxi minn Romina Vella imbagħad ingħaqad mal-mużiċisti żgħażagħ biex ikkanta din il-kanzunetta.